Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Bernard Grech dereattiv meta ħabbar bidliet fix-shadow cabinet tiegħu ġimgħa wara l-ħatri ġodda li jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela fil-kabinett. Hekk kiteb l-analist politiku James De Bono f'artiklu ta' analiżi fil-Malta Today fejn innota kif il-kap tal-Oppożizzjoni għażel li jibda s-sena l-ġdida b'dak li sejjaħ bħala eżerċizzju ta' musical chairs. De Bono kiteb kif minkejja l-intenzjoni ta' Grech li jipprova jibgħat messaġġ ta' gvern alternattiv, il-kap tal-Oppożizzjoni spiċċa der reattiv u ħalla lill-Prim Ministru ifassallu l-aġenda tiegħu. Mossa reattiva ewlenija skont l-analist politiku kienet id-deċiżjoni ta' Bernard Grech li jinkludi portafoll għat-tindif pubbliku bħalma ngħata Glenn Bedingfield fil-ħatrit il-ġodda fil-kabinett. Hawnhekk il-ġurnalist kiteb kif Grech seta' faċilment ħabbar ir-rixafil tiegħu aktar il-qudiem biex tidher li kienet inizjattiva tiegħu minflok reazzjoni għal dak li ħabbar il-Prim Ministru. De Bono żied jinnota kif aktar mill-shadow cabinet dak ta' Grech kien eżerċizzju biex iżomm lil kulħadd kuntent. Fil-fatt, l-analist politiku qal kif hu prematur li Grech għażel li jinkludi lid-deputati tiegħu kollha fix-shadow cabinet meta l-Oppożizzjoni għadha qed issib saqajja wara 3 telfiet elettorali kbar. Żied jgħid li billi tarwol lil kulħadd, Grech ipprefera jżomm il-paċi u jevita l-konflitti minn dawk li setgħu ħassewhom li baqgħu b'xejn. Minn barra hekk dan joħloq konfużjoni u jwassal għal replikazzjoni ta' ċertu ruoli. L-artiklu nota wkoll in-nuqqas ta' sforz li sar biex in-nisa jingħataw importanza fix-shadow cabinet ta' Grech. Fil-fatt enfasizza li m'hemm l-ebda deputata li għandha xi portafoll marbut mal-ekonomija, l-infrastruttura jew l-enerġija. De Bono jtemm l-analiżi tiegħu billi jistaqsi jekk minflok ir-rixafil tax-shadow cabinet ta' Grech kellu xisir rixafil tal-kap innifsu.